Il-Prim Ministru tilef l-awtorità morali u baqalu biss l-awtorità politika. Dan huwa gvern mibni fuq gidba l-gidba tal-Power Station. Dan huwa budget cover-up ta' gvern li jiddelitta bil-cover-ups u bil-bluff. Budget ukoll cover-up għax jagħti t-taxxi u ma jqassamx il-ġid b'mod ġust. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil f'diskors li jagħmel għall-budget li ppreżenta l-gvern għas-sena d-dieħla. Simon Busuttil beda d-diskors jirrimarka li kull min daħal fil-Parlament kellu jgħaddi minn tfittxija ta' sigurtà. Dibattitu tal-lum, Sur President, jgħat isir fid-dell ta' klima politika illi ma hija xejn pjaċevoli. L-aħħar darba li konna f'din is-sitwazzjoni kienet fis-snin 80. Il-kap tal-Oppożizzjoni semma li dan il-budget għandu mill-inqas żewġ records, kien li twal wieħed u l-aktar wieħed li n-nies insewħ malajr għax huma arrabjati u disgustati bil-gvern. Ir-raġuni hi għax in-nies qed jaraw il-maskra tal-gvern taqa' u dak li hemm wara l-maskra mhux joġobhom. Fisser kif il-budget huwa wkoll cover-up f'kull sens u devjazzjoni u paraventu li jagħti l-verità bid-duħħan. Budget li jipprova jagħti n-nuqqas ta' direzzjoni ekonomika tal-gvern, jagħti t-taxxi li daħħal u li jipprova jagħti l-gvern laburista li diġà tilef ir-ruħ soċjali wara 20 xahar biss. Cover-up ukoll għax ma jagħtix direzzjoni ekonomika ċara u jagħmel l-ekonomija Maltija tiddependi fuq l-impjiegi mal-gvern bl-2400 aktar mal-gvern jiswew lit-taxpayer madwar 36 miljun euro kull sena. Simon Busuttil tkellem dwar is-setturi oħra li tjaffettwaw l-ekonomija, fosthom it-trasport pubbliku li llum u għar minn sena ilu u ma nafux kemm sewa fidejn il-gvern. It-traffiku, Prim Ministru, mhijiex perċezzjoni, it-traffiku hija realtà illi n-nies hemm barra jiffaċċjaw kuljum filgħodu u filgħaxija. Staqsa x'soluzzjonijiet qed joffri l-gvern għal problema ta' traffiku u appella li jekk vera jrid jagħti inċentiv biex it-tfal li jmorru fl-iskejjel tal-Knisja u indipendenti jużaw it-trasport tal-iskola, il-gvern għandu jħallas hu għal dan it-trasport bħalma jagħmel għat-tfal li jmorru fl-iskejjel tal-gvern. Żvela wkoll għaliex ma tlestix il-Parlament il-ġdid. Daw marru jarmaw il-Kamra tad-Deputati il-ġdida. U meta ramawha sabu illi l-ispazju bejn il-bank tal-Parlament u s-siġġu tal-Parlament huwa żgħir wisq. U ħadd ma jista' jqum bil-wifqa u jitkellem, Sur President, dak illi jagħmlu dal-gvern inkompetenti. Tkellem ukoll dwar l-intħil tal-gvern fl-Air Malta u qal li dan qed jissarraf telf u pis fuq it-taxpayer. Semma lil dawk il-ħaddiema tal-Air Malta li ġew ingannati minn dan il-gvern, dawk li ddaħħlu wara l-elezzjoni biex jixtru l-vot tagħhom u l-ġimgħa li għaddiet meta marru biex jiġbru l-kuntratt qalulhom li huma għal barra. Tkellem dwar il-Power Station, il-gidba tar-riżenja u l-gidba tar-roadmap tal-enerġija. Bil-mistoqsijiet jeqpaw dwar meta se ssir il-Power Station u qal li ovvja li hemm problemi bil-vijabilità ta' dal-proġett. Bħal pereżempju għalinna fost affarijiet oħra li ser jagħmel passaġġ fil-blat fuq it-Iżżurrieq. Għal dik kellu ċans jgħidilna l-Ministru tal-Finanzi, imma meta se tibdaw tispiċċa timbena l-Power Station, dik ma sab ċans. Dwar il-kredibilità tal-Prim Ministru Joseph Muscat fuq dan il-proġett, Simon Busuttil qal li l-kredibilità ħadet tiżbita meta xahar ilu ammetta li minkejja dak li wiegħed il-Power Station mhux se tkun lesta sa 4 xhur oħra u li minkejja dak li wiegħed li se jirriżenja jekk ma tislestix f'sentejn mhux se jirriżenja. Simon Busuttil qal li l-proġett tal-Power Station il-ġdida llum sar għal Joseph Muscat bħalma CET u l-VAT kienet għal Alfred Sant. Dwar il-VAT, Simon Busuttil qal li fil-budget dal-gvern raġa' daħħal l-obbligu li jirreġistraw għal VAT fuq eluf ta' nies li jdaħlu sa 7,000 euro u flok iħaffilhom l-affarijiet qed itaqqalhom bil-kbir, dan jolqot mal-10,000 ruħ. Dwar Għawdex il-kap tal-Oppożizzjoni rrefera għall-aħbar dwar il-bridge bejn Malta u Għawdex minn kumpanija Ċiniża li hija blacklisted u li għaddit lill-gvern 4 suġġerimenti biex tibni l-bridge u l-se jiswa mal-1 biljun euro, ferm aktar oli minn tanil taħt il-baħar. L-Oppożizzjoni lesta tappoġġja pjani għall-link b'mina taħt il-baħar jekk jirriżulta li dan huwa vijabbli, imma mhux fuq bridge bejn Malta u Għawdex li jagħmel sfreġġju ambjentali totali. Fisser ukoll li kien budget bafsa fuq il-pagi, fuq is-servizzi soċjali u fuq il-pensjonijiet, l-istudenti u li qabad waħda sew mal-karozza tiegħek bżieda fil-liċenzji tal-karozzi, fl-insurance, fit-taxxa fuq ir-roti tal-karozzi u żieda fil-prezz tal-petrol u d-diesel, meta żamm il-petrol u d-diesel ferm ola milli messhom kienu fl-aħħar xhur. B'Muscat jisir hekk 22 ċenteżmu fuq kull litru petrol u 29 ċenteżmu fuq kull litru diesel. Issa dan jistona dan kollu għaliex il-Prim Ministru u personalment jitħallas 7,000 euro allowance fis-sena sabiex ikun jista' juża il-karozza tiegħu.
Semma wkoll is-settur importanti tas-saħħa u qal li l-Ministru tas-Saħħa Konrad Mizzi l-ewwel bravura li jagħmel hija li neħħa CEO li sab u bidlu b'wieħed ta' Malta tan alkoll li sa ftit ilu kien jaħdem fir-rwol klerikali fl-Air Malta u bla esperjenza ta' management ta' xejn. Dan u baġit ukoll għal Simon Busuttil li fehmem l-ebda viżjoni għall-edukazzjoni u l-ar li marru b'dan il-baġit huma l-istudenti bżieda ta' 2 ċenteżmi fl-istipendju b'taxxa fuq l-eżamijiet obbligatorji. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal ukoll li dan huwa baġit ta' cover-ups tal-Ministru tal-Finanzi li jaħbi l-impatt veru tat-taxxi li jagħmel u cover-up ta' gvern li huwa moralment korrott b'nuqqas ta' serjetà fit-tmexxija tal-pajjiż. Xiena għandi arma oħra. U l-arma tiegħi hija l-verità, Prim Ministru. L-arma tiegħi hija l-onestà. L-arma tiegħi hija l-onestà politika. L-arma tiegħi hija l-verità politika. U l-onestà tirbaħ l-onestà, iva, l-politika ta' serjetà, politika ta' trasparenza, politika ta' ġustizzja, politika ta' rġulija, politika tal-prinċipji.